Il-liġi tal-Ombudsman titkellem ċar ħafna. Mhux biss l-Ombudsman u l-Kummissarji fih dan l-uffiċċju tiegħu m'għandhomx jagħmlu xogħol li jista' jtellef l-imparzjalità u l-indipendenza tagħhom, iżda jekk iħossu li jistgħu jservu f'xi kariga li ma tolqotx l-imparzjalità tagħhom għandhom jitolbu lill-Speaker biex jagħti permess bil-miktub. One.com.mt żvela li l-Kummissarju għall-Ambjent David Paċ lanqas dan m'għamel anki jekk baqa' jservi ta' direttur fuq kumpanija involuta fl-ippjanar. Dan minn barra xogħol ieħor li żvelajna fl-aħħar jiem. Il-liġi tgħid preċiżament hekk. L-Ombudsman ma għandu jkun f'ebda għaqda li ma tkunx kompatibbli ma' twettiq korrett ta' dmirijiet uffiċjali tiegħu jew mal-imparzjalità u l-indipendenza tiegħu jew mal-fiduċja pubblika dwarhom. L-Ombudsman għandu jiddikjara li l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati u jikseb l-approvazzjoni tiegħu dwar kull kariga, trust jew tessarament li l-Ombudsman iqis bħala li ma jolqtux l-imparzjalità jew indipendenza u fiduċja pubblika u li huwa jkun jixtieq li jżomm matul iż-żmien tal-kariga tiegħu. Iżda One.com.mt żvela li Paċ qatt ma talab dan il-permess. Inkarigat minn Mr. Speaker biex ninfurmak li qatt ma saritlu talba fir-rigward. Intqal fit-tweġiba uffiċjali li ngħatat l-għada li sar magħruf li David Paċ ġie jaqgħu jqum ukoll mill-parir tal-ex Speaker Michael Frendo. Parir ċaru bil-miktub mibgħut lill-ex Ombudsman Joseph Said Pulicino li taħt it-tmexxija tiegħu Paċ baqa' jaġixxi b'mod li jqajjem kwistjonijiet etiċi kbar. Xi ħaġa li waslet biex għand l-awtoritajiet tal-pajjiż wasal fajl anonimu bid-dettalji ta' kif Paċ baqa' għaddej b'xogħol biqlieħ wara li nħatar fl-uffiċċju tal-Ombudsman, kariga li suppost titlob imparzjalità kbira. Dokument li pubblika l-ġurnal Kulħadd wera b'mod ċar li l-ex Speaker Michael Frendo kien ta' parir ċar biex ma jsir xogħol fil-privat li jista' jitfadel l-ikraħ fuq in-nies maħtura fl-uffiċċju tal-Speaker. David Paċ għamel kollox bil-kontra.